Illum grazzi għal ġemma.gov.mt ħan nitkellmu dwar il-kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali. Fil-fatt, għadu kemm jingħaqad miegħi Adrian Sacco, is-sera tat-tajba Adrian, grazzi tal-li jingħaqad magħna. Adrian, illum ħajkonna konverzazzjoni interessanti dwar il-kontribuzzjonijiet tal-Sigurtà Soċjali. Ejja nitilqu mill-ewwel punt li għalfejn jitħallsu il-kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali. Il-kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali huma polza tas-Assigurazzjoni Nazzjonali. L-Ingliżi jgħidula National Insurance, anki aħna konna ngħidula l-NI. U l-iskop tagħha hu li tik kopertura biex fil-qasir, fit-terminu qasir ngħidulu fix-short term jekk inti tkun taħdem u timrat titħallas tas-sick leave. Jekk tweġġa' fuq il-post tax-xogħol, ittik il-benefiċċju tal-korriment fuq il-post tax-xogħol. Mbagħad fil-long term ittik kopertura għall pensjoni tal-irtirar, jew inkella jekk alla ħares qatt il-persuna assigurata tiġi nieqsa jkun hemm il-widow's pension għas-survivor skont il-każ, skont il-kontribuzzjonijiet li tkun ħallast tul l-istorja tul il-ħajja tax-xogħol tiegħek. Hawn min għandu l-impressjoni li l-kontribuzzjoni tas-Sigurtà Soċjali hija taxxa. Mhijiex impressjoni tajba. Mhix korretta. Forsi jaslu għal dak l-argument għax huwa billi hija l-enna hija National Insurance Policy. Responsabbli minnha huwa l-Gvern, huwa l-Istat. Allura billi hija obbligatorja, hija mandatorja, jassoċjawha ma' taxxa. Imma mhux il-każ, inti kollok il-vettura hija obbligatorja bil-liġi li tħallas il-post tal-assigurazzjoni, imma dik ma ngħidulix taxxa. Jiġifieri hija l-iskop tagħha huwa kopertura prinċipalment għall-pensjoni imma anki għall-affarijiet anki fil-qasir. Min huwa obbligat li jħallasom il-kontribuzzjoni tas-Sigurtà Soċjali? Issa, min jaħdem u għandu età bejn 16 sena u 65 sena jkun jaħdem obbligat iħallas il-kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali. U hemm rati differenti ta' kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali? Ir-rati huma marbuta skont il-lieħ bażiku. Jiġifieri jekk tkun impjegat u tħallas il-kontribuzzjonijiet jgħidulhom tal-ewwel klassi, il-paga bażika, jiġifieri teskludi l-overtime, il-bonus, il-paga bażika, hemm magħha marbuta rata kif stabbilita fl-10 skeda tal-liġi. Skont l-inkam li jkollok. Kif tkun taħdem għal rasek, il-profit għandu biex intnaqqas l-ispejjeż kif jaħdmu in a business, li ħanmu skont kemm ikun hemm ir-rata marbuta miegħu. Kif jitħallsu l-kontribuzzjoni tas-Sigurtà Soċjali? Issa, min ikun impjegat u iktar faċli għax jieħu ħsieb l-imgħallem, l-employer, li fix-xahar jagħmillu deduction mill-paga u flimkien mat-taxxa jgħaddi għall-Kummissarju tat-Taxxa. Ġifieri pratikament huwa id-dmir ta' min ħaddem. Id-dmir ta' min ħaddem. Però jekk imbagħad taħdem għal rasek. Taħdem għal rasek għandek il-skont li kif għadna tistabbilixxi r-rata mill-10 skeda u jitħallsu 3 darbiet fis-sena f'April, f'Awwissu u f'Diċembru kull sena jitħallsu direttament lill-Kummissarju tat-Taxxi skont il-ġimgħat tax-xogħol għax il-kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali jitħallsu darba fil-ġimgħa skont il-ġimgħat tax-xogħol. Jekk inkun qiegħed fuq unpaid leave jew unpaid sick leave, dawk xorta jkwalifikaw li nirrid nħallas il-kontribuzzjoni tas-Sigurtà Soċjali? Le, inti il-kontribuzzjonijiet jitħallsu kif kollok impjieg biqlieħ, kif kollok jew telf, jew tkun unpaid għal xi raġuni jew tieħu leave barra mill dak li jkun stabbilit jew inkella sick leave fit-tul. Kull ġimgħa sħiħa li tkun on unpaid leave jew sick leave ma titħallas kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali. U jekk naħdem part-time inħallas kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali? Issa, min jaħdem part-time u għax jaħdem part-time jaqla inqas mill-paga minima nazzjonali, jista' jagħżel li jħallas rata baxx iktar mir-rata minima li hi marbuta mal-National Minimum Wage li 10% tal-National Minimum Wage. Jista' jħallas rat inqas li tkun 10% tal-inkam li jkollok. Jekk ikun l-unika impjieg tiegħu? Kikun l-unika impjieg tiegħek, żgur. Għax f'każ li inti tkun taħdem full-time u mbagħad fuq il-part-time. Kikollok il-full-time tħallas il-Sigurtà Soċjali fuq il-full-time u fuq il-part-time ma tħallas.
X'naqra konverzazzjoni intensa kellna fuq il-kontribuzzjoni tas-sigurtà soċjali, informattiva u vera ħadd gost nitkellem miegħek għax ovvjament żgur li rnexxielna waslu idejat tajbin kif ukoll inkabru l-arfin tat-telespettaturi tagħna dwar il-kontribuzzjoni tas-sigurtà soċjali. Grazzi ħafna Adrian u l-kumplament tas-serata it-tajba. U għadmir ta' kull min jaħdem mhux vera li dejjem isegwi l-obbligazzjonijiet bħal huma l-obbligazzjonijiet tal-sigurtà soċjali. Jekk tidħlu fis-sit ta' gemma.gov.mt, hemmhekk għandkom issibu ħafna artikli interessanti relatati mal-kontribuzzjonijiet tas-sigurtà soċjali kemm jekk inti impjegat kif ukoll jekk inti taħdem għal rasek. Infakrek fis-sit gemma.gov.mt.